L-esibizzjoni ta' fotografija fine art tal-fotografu Keith Ellul li qiegħda tittella fl-Armed by the Seaside Gallery fl-Isla tiġbor fiha kollezzjoni ta' 36 ritratt miġbuda bit-teknika tal-long exposure. Din l-esibizzjoni għandha t-titlu Beyond Space and Time. Fiha wieħed isib estratti ta' xeni miġbudin f'dawn l-aħħar 3 snin kollha black and white. Xeni miġbuda kemm f'Malta, l-Ingilterra, Venezja u l-Greċja. L-artist qis din il-kollezzjoni bħala waħda li tifforma lill-artist innifsu kif fisser ma' Net News Keith Ellul. Ir-raġuni għalfejn għażilt l-isem ta' din l-exhibition hija għax ix-xogħol tiegħi qed tara ħafna vast spaces, negative space, li huwa aktar importanti mis-suġġett innifsu għax qed jikkumplementa s-suġġett. U mbagħad hemm ovvjament l-element tal-ħin għax it-teknika hija long exposure. It-tema tal-ħin u spazji vojta kważi f'kull ritratt inħass bħala forma ta' xena minn dinja alternattiva. L-artist qed joħloq għalih innifsu biex jaħrab mill-ħajja normali u jistieden lil min ikun qed jara ritratt biex jirfeż f'dinja fejn jista' jinterpreta għalih personalment. Kull ritratt jibda mid-dlam. Jiġifieri inti l-fotografer jittrikja l-kamera permezz ta' filters quddiem il-lenti u iġala taħseb il-kamera illi hemm mid-dlam. Allura awtomatikament inti tkun tittestendi l-ħin u dak kollu li hemm statiku jibqa' statiku fir-ritratt u dak kollu li hemm immovimentat bħal ovvjament ilma u sema jiġi bl-effett li qegħdin taraw. Nażel biex niġbed din it-teknika l-ewwel nett biex jiena qed noħloq qisu dimensjoni oħra, isu realtà alternattiva ta' dak li nixtieq nara jiena. Din l-esibizzjoni hija miftuħa mit-2 sal-ġimgħa mill-5 ta' wara nofsinhar sa 8:30 ta' filgħaxija u tsibtu l-ħadd mill-10 ta' filgħodu sa 8:30 ta' filgħaxija sa 19 ta' April.